Il-Prim Ministru Robert Abela żar l-Iskola De La Salle fil-Birgu fejn iltaqa' mal-istudenti u l-edukaturi f'attività li fukat fuq l-edukazzjoni u l-aspirazzjonijiet għall-karriri tagħhom. Il-Prim Ministru Abela ntlaqa' mill-kap tal-iskola Norbert Zara u parteċipa f'diskussjoni mal-istudenti u l-ġenituri tal-istudenti fejn dawk preżenti kellhom iċ-ċans jistaqsuh anke fuq l-esperjenzi personali tiegħu. Id-diskussjoni wkoll ittrattat l-ispirazzjonijiet, il-karriri u l-importanza tal-bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja personali. Il-Prim Ministru semma l-importanza tal-edukazzjoni u appella lill-istudenti biex ikomplu jsegwu l-ambizzjonijiet tagħhom b'dedikazzjoni. Hawn enfasizza kif il-Gvern se jkompli jsaħħaħ il-vjaġġ lejn edukazzjoni diġitali għal kulħadd permezz ta' diversi miżuri li jpromovu l-aċċess l-innovazzjoni u tagħlim modern, inkluż blotja ta' €500 lil familji li wliedhom jattendu fl-10 u l-11 sena biex jinxtraw għodot diġitali għat-tagħlim modern. Miżura li minnha diġà qed igawdu ma' 7,500 ġenitur u wliedhom. Fl-istess ħin il-Gvern qed jagħti mal-20,000 apparat diġitali lill-istudenti tar-raba' is-seba' it-8 u d-9 sena. Dawn il-miżuri u oħrajn huma allineati mal-Viżjoni Malta 2050 li tħares lejn edukazzjoni moderna, inklusiva u innovattiva biex tħejji żgħażagħ għal karriri ta' kwalità u futur kompetittiv. Il-Prim Ministru żar ukoll il-Carers Fair li qed issir fil-ġim tal-iskola bil-parteċipazzjoni ta' 210 parteċipanti u 79 kumpanija. Il-fira qed tipprovdi opportunità importanti lill-istudenti jiltaqgħu ma' professjonisti minn diversi setturi u jesploraw opportunitajiet differenti għall-futur tagħhom.